Il-Mengart waħda mill-proprjetajiet, mill-ħafna proprjetajiet li l-Gvern għadda lil Heritage Malta bħala l-operatur ewlieni ta' dak li hu patrimonju Malti. Il-Mengart li tinsab f'nofs il-belt li hija l-kapitali, li hija il-qalb ta' pajjiżna, u l-Mengart li se jkun ir-ruħ. Il-proġett tal-Mengart hu proġett kbir minnu nnifsu. Iżda fl-istess waqt jista' jitqies bħala proġett li jimxi id fit ma' dak li Heritage Malta wettqet ftit ilu fil-Palazz tal-Gran Mastru, tefa' ta' Ġebla l-Bord. Storikament, iż-żewġ binjiet kellhom rabta ma' xulxin. Għalhekk kien jixraq li fil-viżjoni tagħha Heritage Malta tipproġetthom b'mod li jibqgħu jikkumplimentaw lil xulxin. Dan hu sit storiku li dejjem inżamm magħluq għall-pubbliku, ħlief għal xi open days kultant. Iżda la darba jitlesta r-restawr tiegħu se jkun jista' jitgawda minn kulħadd. L-għan ewlieni ta' Heritage Malta f'dan il-proġett huwa li titrasforma l-Mengart f'attrazzjoni kulturali dinamika. Din tarrikkixxi l-esperjenza tal-viżitaturi kemm fuq il-post kif ukoll fil-kuntest usa tal-Belt Valletta. Il-viżjoni tal-Aġenzija l-Mengart tinkludi esperjenza diġitali immersiva fis-sullar ta' isfel li tittrasporta l-viżitatur tul 8,000 sena ta' storja ta' pajjiżna. Tinkludi wkoll esperjenza immersiva fl-Officers Mess fl-ewwel sular ġifieri. Dik hija l-Mengart li se terġa' lura għand in-nies. Binja li Heritage Malta se ddawwarha f'esperjenza unika li tieħdok pass pass imma mhux fit-tul matul l-istorja kollha ta' pajjiżna. Esperjenza unika għal Maltin li se jkunu jistgħu japprezzaw iktar il-patrimonju tagħna imma daqstant ieħor għal barranin għal dawk li jżuruna biex din il-binja għalihom tkun il-vetrina ta' dak kollu li hu Malti, ta' dak kollu li hu tagħna l-Maltin, ta' dak kollu li hu patrimonju Malti.